Karen Grek, Raymond Caruana, żewġ delitti mhux solvuti. Sallum għadu mhux magħruf minn qatel il-Karen u minn qatel il-Raymond. Jien fil-kuxxenza tiegħi inħossni li Malta naqset milli solvit il-każ ta' Karen. Malta naqset milli solvit il-każ ta' Raymond Caruana. Malta naqset milli solvit dal-każijiet. L-aħħar informazzjoni. Ix-xita ta' min kien hemm waqt id-delitti. Id-dieqa u r-rabja tal-familjari. Nhar il-ġimgħa f'Xarabank.